Aħwa tal-YouTube u Facebook, għajja nitolbu fl-imkien u niftħu qalbna għal-kelma tal-mulej. Il-mulej għandu kelma lina f'dan l-istaġun li qed ngħixu, anka staġun sabiħ tal-miliet, għax hemm ħafna affarijiet sbieħ ukoll madwarna li Alla tjagħmel. Ejja nitolbu fl-imkien Mr. Qadis, kellimni mill-kelma tiegħek illum. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni, għamel fija il-kelma tiegħek issir ħajja u revelazzjoni ħajja. Mulej Qadis, grazzi. Illum inħalli l-kelma tiegħek tinfidli qalbi u għattu iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Mulej grazzi li fija qed iseħħ trasformazzjoni biex inkompli nixbaħ dejjem il-Sidi Ġesu Kristu għall glorja tiegħek Missier. Spiritu Santu, għallimni għax inti l-għallim tiegħi għall glorja tiegħek, amen. Ħalleluja. Poġġi bil-qiegħda ħaża aħwa. Ħammorru fuq li fl-istorja tal-miliet. Infatti għal dawk kollha li sewwa tissegwuna fuq YouTube, Facebook jew televiżjoni u dawk kollha preżenti, please, f'dan il-miliet, jekk qatt ma għamiltuha, għamluha. Inġabru mal-familja tagħkom u aqraw l-istorja tal-miliet. Iddiskutuha. Taf kemm xem titgħallem jekk toqgħod timoda. Taf kemm hemm revelazzjoni jekk toqgħod timoda. Aħna ħafna drabi nisimgħu biss dak li jgħidulu il-periferija tal-istorja. Imma meta nidħlu fiha, taf xem x'titgħallem. Fil-ktieb ta' Luqa kapitlu 1. Mela fil-miliet wara li tkunu kiltu, xrobtu u mlejtu żaqkom, please, ejja għajdilhom inti speċjalment jekk kemm il-missier f'dik il-familja, jekk m'hemmx l-om tieħu l-post biex tieħu ir-regni f'idejha, ejjew naqraw l-istorja tal-miliet flimkien. All right, waħda minnhom qiegħda f'Luqa kapitlu 1 u 2. Ħammorru fil-ktieb ta' Luqa kapitlu 1 flimkien issa. Halleluja. U daw l-aħħar tliet ġimgħat u fuqhom jiena kellimtkom fuq il-ħniena tal-mulej. Għal-ħnina, kemm hawn minnkom ma smajtux l-ebda minnhom il-messaġġi mill-ħnina tal-mulej? Hawn xi ħadd ma semax minnhom? Kollha kemm intkom smajtuhom il-messaġġi tal-ħnina? Għenukom? Amen, infatti dil-ġimgħa ntqajt ma' brother u qalli l-messaġġi tal-ħnina verament għenuni u ħalsuni. Kien imtaqqal, kien għaddej minn żmien diffiċli u qalli pastor qalli vera il-messaġġi tal-ħnina kelli bżonn nismagħhom. Ħafna mid-drabi aħna ninsew. Aħna jiena predikatur tal-grazzja, dak ma jfissirx tagħmel li trid, x'in trid u meta trid. Dak ifisser li tagħmel li jrid u x'in irid u meta jrid hu. Imma jiena predikatur tal-grazzja. Però ftit nisimgħu l-predikazzjonijiet ta' ħnina, nafu li Alla jħenn u fil-Ktieb tar-Romani kapitlu 10, vers 12 u 13, Alla jgħidlek li huwa għani fl-imħabba u fil-ħnina. Għani, rich, he is rich in mercy. Amen, daw kollha li sejħulu. Alla huwa minn li ħnina, infatti Alla peress in-natura tiegħu u ħnina tfisser ukoll imħabba, mhux tfisser imħabba, sorry. Bal-ħnina hija rrevelata l-imħabba tal-Alla. Okay? U l-imħabba tal-Alla hija mimlija ħnina. Imma ħafna drabi nisimgħu fuq il-grazzja u ftit li xejn fl-esperjenza tiegħi nisimgħu fuq il-ħnina. Jien Kristjan 25 sena, jekk ngħidilkom fuq rigward xi smajt jien f'25 sena, fuq grazzja smajt turru messaġġi. Fuq il-qdusija wkoll, fuq ir-righteousness, il-ġustifikazzjoni wkoll. Jekk niftakar sew, f'kemm inni 25 sena Kristjan, smajt messaġġ biss, darba biss fuq il-ħnina. Issa dak mhux bil-fors għax neċessarjament ħadd ma tipritka fuqha, jista' jkun għax jiena nsertajt ma tantx smajt. Imma mhuwiex jekk intom tinnotaw kemm hawn minnkom intom tisimgħu preachers oħra. Xeru każa, ma tistgħux biss tisma'. Battek issa. Le. Kemm hawn minnkom tisimgħu preachers oħra, kemm hawn għalidek. Kemm minnkom tisimgħu ħafna fuq ħnina, onestament. Kemm minnkom smajtu ħafna fuq ħnina? Ħadd minnkom ma tjolli idea. That's a sad reality. Hija realtà mhix. All right, grazzi mulej tal-grazzja tiegħu. Imma taf li l-Bibja tgħidilna fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 4 u kapitlu 10 li aħna li kwassajna li rċevejna l-grazzja
Aħna nersqu lejn it-tron tal-grazzja biex nirċievu ħnina. Mela l-ħnina xorta għandna bżonn allum. Mid-dera fil-ħnina hemm xi ħaġa li mhux bil-forsa x'inti għandek il-grazzja qed tesperjenza l-ħnina. Sa ċertu punt ukoll vera tesperjenza l-ħnina, imma Alla jiddistingwihom it-tnejn. Amen. Halleluja. Ħalli nagħmlu daqsxejn ta' definizzjoni. Il-ħnina meta aħna ngħidu ħnina, ħanibdew bil-grazzja, personali nitkellem fuq ħnina. Il-grazzja tfisser il-grazzja tal-mulej, ma jfissirx għax għandu grazzja miegħek, jew għax għandu grazzja ma' mnieħrek, jew ma' widnejk. Tifhem? Għax aħna nużaw dik il-grazzja, kemm għandi grazzja ma' dak, jew kemm għandi grazzja ma' dik. Infatti sa ċertu punt, il-kelma grazzja wkoll tfisserek għax tfisser inti tħares lejn xi ħadd b'mod favorevoli. Dik tfisser grazzja. Tħares lejn xi ħadd b'mod favorevoli. Għax il-kelma grazzja wkoll tfisser favor. Amen? Però l-grazzja tfisser li Alla lilek werik xi ħaġa li propju kien jisħoqlok il-kontra. L-oppost. Il-ħnina il-fisser li Alla jaf x'kien jisħoqlok u ma tajjelekx. X'kien jisħoqli? L-infern. U ma tajjolix. U ma tajjolix għax kelli ma konx ħaqni, propju ma tanix l-infern għax kien ħaqni u wera miegħi ħnina. Ġesu mit għalija fuq is-salib mhux għax kien ħaqni, mit għalija għax wera miegħi ħnina. Ma aħna għandna Alla tal-ħnina. Xi kultant naħseb u din semmejta xi 3 messaġġilu, xi kult naħseb xi aħwa kattolċi jisimgħu iktar fuq il-ħnina milli jisimgħu fuq il-grazzja. Vera? Għandkom dik l-impressjoni? Il-Kristjani jisimgħu ħafna fuq il-grazzja. Il-Kattolċi naħseb jisimgħu iktar fuq il-ħnina. U għalhekk ħafna għandhom ammirazzjoni u devozzjoni lejn dik li sejjaħ ħnina divina, li ma fiha xejn, il-ħnina vera divina ta' Kristu. Alright? Għandi problema jekk inti toqgħod tagħmel ix-xemat quddiem xi stampa, sewwa għax ovvjament tispiċċa idolatrija, imma li Ġesu għandu ħnina divina lejk dik hija vera. Amen? Halleluja. Grazzi mulej. U illum fi żmien tal-miliet u kombinazzjoni tal-messaġġ inserta jekk inti temmen fil-kombinazzjoni, din hija kombinazzjoni divina. U bl-Ingliż jgħidu la God incidence, minflok coincidence, God incidence. Għax fl-istorja tal-miliet tidher il-ħnina tal-Alla. Ħana rawa, morru fik tibda Luqa kapitlu 1. Luqa kapitlu 1 minn vers 30. Mela meta inti turi ħnina kulħadd jgħidha, ħnina tfisser li tjubija imħabba maħfra u rida tajba ġiet murija lilek meta ma ħaqekx. Meta ma ħaqekx. Vers 30. Spiritu Santu. Din hija l-kelma qaddisa tiegħek. Kellimna int u infet il-qlub tal-poplu tiegħek bil-din il-ħnina divina li tidher f'Sidna Ġesu Kristu u li deret mill-missier u ġiet murija lilna u ġiet malma lilna permezz tal-kelma u l-Ispiritu Santu. Vers 30. Iżda l-anġlu għalila din meta l-anġlu der Gabriel lil Marija. Tibżax Marija għax insib grazzja quddiem Alla. Ara inti se tinissel fil-ġuf u jkollok iben u semmeħ Ġesu u jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jissaltan għal dejjem fuq dar Ġakob. U ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Halleluja. Iżda Marija qalet lill-anġlu kif ikun dan? La darba ma narafx raġel. U ġeb l-anġlu għalila l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek u għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara l-qariba tiegħek Elizabetta
Okay, naqbżu dik issa mmorru vers vers 50 mmorru vers 53. Għam l-istorja ħalli naqbżu mħabba l-ħin. ħanibda minn vers minn fej tibda titkellem Marija dak li jgħidulu l-kantiku ta' Marija. Imbagħad Marija qalet, ruħi tfaħħar mela minn vers 46, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet l-għajneħ fuq iċ-ċokkon tal-qadja tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisa li sejjaħli ħinja. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Għaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu. U wera l-qawwa ta' driegħu. Jekk toħodha fil-kontest, x'inhi l-qawwa ta' driegħu? Il-ħnina tal-mulej. Alla ma werix il-qawwa billi qeret id-dinja, Alla wera l-qawwa billi d-dinja salvaħħa fil-ħnina tiegħu. Xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom, niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u alla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil min hu bil-ġuħ u l-għon jabathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wieħed lill-missirijiet birs Abram u nislu għal dejjem. Fil-kantiku ta' Marija, fil-viżitazzjoni tal-anġlu lil Marija, fl-istorja tal-miliet li ħafna jaqrawha, mal-ewwel naraw tfeġġ il-ħnina talla. U feġġet il-ħnina talla lejn il-bnedmin kollha. Feġġet il-ħnina talla lejn il-bnedmin kollha. U aħwa għal dawk li intom tinsew, meta twiled Ġesu ftit wara, Alla xorta baqa' juri l-ħnina meta ma nafux kemm l-eluf tarbija ġiet maqtula. Għax Erodi bad biex jaqtlu tfal kollha minn sentej l-isfel, s-subin. Meta nħarsu lejn id-dinja, għada l-ħnina talla topera bħalissa. Għaliex ma taqridhomx mulej? Għax għadu iħares bil-ħnina. Jina u inti maħniex ħanifmuha b'moħħna ta' totalment. Tibda tifhimha, tibda tifhem il-qalb tal-mulej, mhux għax taqra biss il-Bibja, taqraħħa l-Bibja. Imma tibda tifhimha mill-qalb tal-mulej iktar meta tqatta' ħin miegħu f'intimità mal-Ispirtu Santu. Għax hekk Ġesu jagħti lid-dinja l-ħaqqa. Jiena nemmen, mhux nemmen, pon konvint. Nemmen li hu jħoss li dak li jkun għamel għad-dinja lilhom ma jkun swilhom xejn. Tinsix li lilek ma salvanix għax aħna tajmin. Għaw kull wieħed minna ħaqna l-infern ta' hija. Sew dak li ġara ma' mijiet ta' nisa, sew dik li ġrit ma' mijiet ta' rġil, u sew dik li żammet il-verġinità tagħha sakemm mietet. Kollha ħaqna l-istess infern. Sew dak li ħad droga, sew dak li bieħ droga, u sew dak li kien jobot droga u jitkellem kontra tagħha. Mingħajr Kristu kollha ħaqna l-istess infern. Imma Ġesu u Alla għadu juri l-ħnina għadu mhux qed jagħti lid-dinja l-ħaqqa. Wow. Għadu mhux qed jagħti id-dinja l-ħaqqa. Għalhekk fejn hu Alla? Żgur
Jekk int għandek dik l-attitudni, tirringrazzja lil Alla li għadek ma rajtix idejh. Ftakar għalhekk Ġesu jgħidilna tolbu Alla dewwa tagħkom għax Ġesu jixtieq jarahom salvi. Aħwa ħanejdukom ħaġa. Jiena u inti maħniex ħanifhmuha 100% di, imma persuna li tintilef fl-abissi tal-infern għall-eternità ta' mhux għal xahar. Kull tama tispiċċa ta' bikki u teżżista snin, twerwir u terrur u wuġieħ għal l-eternità bla waqfin, bla waqfin, bla waqfin. Għalhekk għani fil-ħnina. Tixtieqx li bniedem nies jiġu ġudikati u jintilfu, tixtieq qatt. Alla jgħid infatti ma jieħu l-ebda gost, bl-Ingliż jgħidlek he takes no pleasure fil-mewt tal-midneb. Kien Ġesu li fuq is-salib għajjat mulej. Ja ħasra daw iċ-ċwieġ. Għadhom laqqas jafu x'inhu lest tal-jum. Ħanna li għom missir. Nafu, għax l-istorja tgħidilna, Malkus u għed mis-soldati li salva sar disċiplu. Xrab Ġesu. Ħnina. Issa ngħidilkom għaliex il-messaġġ huwa importanti ta'. Apparti li rrid nibda biex nfakkarkom kemm jiena u inti għandna ngħixu grati. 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 Li aħna ma ħaqniex li ħaqna. Ma ħadna li ma kienx ħaqna. Il-ħnina. Kemm hawn minnkom li qabel ma ġejtu River of Love kont tgħid kontra tiegħi int. Kont ma kontx niżilni. Min jaf kemm dajtli, offendejtni u kont tajjarni qudiem it-television set u jiena nkompli nidħal. Ħannara kemm hawn minnkom għalli dejkom. X'inti tagħmel hawn? Alla wera lejk ħnina. Halleluja. Halleluja. Gloria lilek mulej. Niftakar storja u di mhux qed ngħidilkom għax jiena nemmel intom l-istess għandkom l-istess grazzja ta' mar fikom li tgħinkom biex l-istess li Alla għamel miegħek inti tagħmel ma' ħadd ieħor. U ħanitkellmu fuqha din. Imma niftakar darba jiena mhux ta' l-ewwel darba li xi ħadd jiktibli u jipprova jgħajjarni u jinsulentani u niktiblu God bless you. Bis-serjetà ta' spiss nuża dik. God bless you. Xi kultant inkun naqa' sarkastiku ngħidlu thank you for your attention. Grazzi tal-attenzjoni. Mhux vera? Mhux sarkastiku, messaġġ. I'm being nice and funny at the same time. Tifhem? Imma number one jiena ma nħalli lil ħadd inżil dak il-livell. Sewwa allura jiena rrid nibqa' nimxi fil-livell ta' Alla. Jiena eben Alla aħwa ta' intom livell ta' Alla ta'. Aħna ġejna mollija fl-istess livell ta' Kristu. Bil-grazzja ta' Kristu għax ħen għallina. Allura jekk inti tirrispondi lil xi ħadd minn hemm taħt fil-livell ta' taħt inti tinżel hemm taħt. Titkompli tirrealizza u tirrispondi bħala Alla. Taf li inti suppost bħala Alla? Taf li inti suppost tixbaħ l-Alla? Taf li dik hija fil-Bibja u mhux qed nivvinta? U li di jeżis ixbħu lill-Alla. Efesin 5:1. Kif tixbħuh?
billi bħal Alla turu l-imħabba tiegħu, il-ħniena tiegħu. Qed tifhmuha? Hekk tgħidlek, beloved, be imitators of God. Imitaw lill-Alla bħal ulied maħbuba. Inti għaliex turi l-ħniena għax inti doqt il-ħniena. Għalhekk Alla fil-Iskrittura jgħid li jinkorla ma dawk li daqu l-ħniena minflok urew ħniena urew ġudizzju, ippuntar ta' subajn, tajjir, tmaqdir, ġudikazzjoni kontinwament. Msiken. Amen. Halleluja. Tinżilx, tħallix l-għadu jinizlek dik il-livell. Number 1, jekk int għandek spiritu tal-Alla fik u inti tirrispondi li xi ħadd bħal ma kelmuk, intom mbagħad apparti li dnibt ħadħossok ħażin bik innifsek. U paxxejt il-ladu qed jorak idejh fuqek. Aħna naqdu Alla ta' ħnina u ħnina li hija rikka. Meta Alla kellem il-Marija għal Luqa kapitlu 1 vers 54 rajnija, Alla wera ħnina għax ftakar fil-ħnina tiegħu la Iżrael. Dik qala lil Marija. Fil-ktib ta' fil-istess Luqa kapitlu 1 minn vers 67 sa 80, minn vers 67 sa 80, morru hemmhekk vers 72, 72. Halleluja. Grazzi Ġesu. Hawnhekk issa l-ewwel kienet l-Ispiritu Santu jitkellem minn Marija, hawnhekk issa l-Ispiritu Santu jitkellem minn Zakkarija. U jgħid ara. Bekk juri ħnina ma' missirietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. L-impatt taf li inti tron tal-Alla kien jismu tron tal-ħnina? Kontu tafu li tron tal-Alla jissejjaħ it-tron tal-ħnina. The mercy seat where God sits is mercy. Hallelujah. Hallelujah. Grazie Gesù. 78. L-istess Zakkarija jkompli jipprofetizza. Vers 77. U tara fil-poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz tal-maħfra ta' dnubietom mod jagħmel qalb ħanina ta' Alla tagħna li mill-għoli jiġi jżurna bħal xemx tila. Alla wera ħnina kbira mad-dinja ħwa. Ġejjum li d-dinja ħatara l-korla tal-Alla. Per jekk inti ta' Kristu, dak il-jum inqad minn ħatara. Just make sure li verament ta' Kristu. Amen. U tkun taf jekk intix ta' Kristu, mhux għax hekk id-diski ta' Hillsong ta' jew ta' The Edge, jew whatever, u laqas River of Love. Inti tkun taf li inti ta' Kristu għax inti taf li fl-emil tiegħek qed tixbħu. Fi kliemek qed tixbħu. Fl-attitudni tiegħek qed tixbħu. U għax l-Ispiritu tal-Alla jaħdem fik. Amen. Issa, perfett mintix. Imma qiegħed fil-proċess ta' perfezzjoni. Amen. Alleluja. Grazzi Ġesu. Għalhekk Alla jgħid fl-Iskrittura, fil-ktib tal-Proverbi, fil-ktib tal-Proverbi 28 jgħid li lil dawk li jiġu għandu u jindmu magħhom juri ħnina. Taf li m'hemm l-ebda dnub li Alla mhux lest jaħfillek? L-ebda wieħed? Mela għamilt, itlab maħfra u Alla għani fil-ħnina tiegħu lejk. U jaħfillek nubietek, halleluja. Grazzi Ġesu. Alla tal-ħnina, morru fil-ktib ta' Filippin, jek tridu darawa, iva narawa ta' Filippin, skrittura verament sabiħa, kapitlu 4, Alla tal-ħnina. Ġili titolbuħ il-mulej ħenna lija. Issa sa ċertu punt nisnajlek ma tiġa ħenna lik. U vera. Imma aħna kontinuament nejxu fil-ħnina tiegħu
Għaliex aħna xorta nisbaljaw. Issa, jiena nippretendi, u mhux jiena ta' nippretendi, Alla jippretendi għadi, li l-għajnti qed tikber, supposta tisbalja inqas. Sewwa, u ċerti żbalji qed tellibu. Issa jekk inti xi darba jgħaddu 10 snin fuqek fil-mulej, u anke 25 sena u anke 50 sena fil-mulej, u inti għamilt żball dak li kont tagħmel fil-bidu, ma jfissirx li Alla mhux ħajaħfirlek. Qgħod attent ħallih x'jaħkmek. Amen. Halleluja. Niftakar meta darba wieħed minna xi wieħed raġel beda jikteb kontra tiegħi fuq il-Facebook. Mhux l-ewwel darba da wieħed mill-ħafna da. Kombinazzjoni kien hemm wieħed. Beda nsejt x'beda jgħid għax issaddew naħseb 4 snin. Għax beda jeddidni letteralment ġifieri. Beda jikteb teddid. Għax kien inti toqgħod tajjarni għalijiem minn dak li għandek ġewwa qed tobżoq. Sewwa imma beda jedded. U batu għalih il-pulizija. U rridu jresquh, jitalla għal-qarti. Meta laqqawni miegħu fil-flassa tal-pulizija, tħassartu. I felt pity. Għax kien qisu beċċun. U vera ħannejt għalih. Vera ħassartu u għetlu naħfirlek. Bħalma l-mulej ħafir lili, jien naħfir lilek. U għafirtlu. U għalli bintix ħattellan il-qorti għetlu le. Għetlu naħfirlek. Il-mulej missu u flassa tal-pulizija taħħajtu lil-Kristu. Halleluja. Alla jippretendija dik aħwa. Jalla daw kollha li jikdbu kontra tiegħi kollha jiġu jagħtu ħajthom Kristu. Anzi ħanitlob talba ta' vendikazzjoni fuqkom, jalla kollha ssalvaw u timtlew bil-imħabba ta' Kristu. Amen, alleluja. Grazzi Ġesu. Alla wara ħnina kbira magħna. U issa ħana sar il-messaġġ għat-tieni parti tal-messaġġ. U Alla jippretendi li inti wkoll turi ħnina. Għax issa fejn issa il-loġistika titbiddel. Issa fejn il-loġistika titbiddel. Filippin kapitlu 4, vers 6. ħafna minnkom ta' fuqadi, tħabtu raskom b'xejn. Ġifieri toqgħodux tinkwetaw dik tfisser. Fit-talb kollu tagħkom itħolbu u wuru lil Alla xi jkollkom bżonn. U ż-ħajr. U slim tal-Alla, slim li għaddi kull ma l-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu. Meta hemm xi ħaġa, meta hemm xi ħaġa li qed iddejqek, m'hemm xi ħadd li qed idejqek, hemm persuna relazzjoni, aħwa itlob għal dik il-persuna. Itlob. Bis-serjetà ngħidlek. It-talb ibiddel kollox aħwa. Ngħidilkom storja tal-ġen. Mela il-bieraħ kemm minnkom rajtu l-programm ta' ħabbejtek il-bieraħ. Rajtu l-programm ta' ħabbejtek kif vera sabiħ rawh. Anka da filgħodu il-ħadd. U tkellimna fuq is-sura tal-Milied. U għedt il-ħafna daw kollha li raw il-programm biex jitolbu għall-aħwa fil-Pakistanet jiġu persekwitati. Illum batli minn dawk li wieħed mill-aħwa li semmejtilkom għalli illum kien hemm xi ħadd bomber, mhux bomber Malta ssiba ħafna minnu. Bomber ġifieri li kien terrorist bil-bombi mdawar bil-bombi. Kien ġej fil-villaġġ fejn il-Kristjani. U għalli kif wasal ħdejn il-villaġġ, ħaw sploda waħdu. Għetlu għattara Salm 91 jopera. Imma kem tlabna li jom għaw? Kem talbu oħrajn għal-jom?
anka ħafna ħwa fil-fellowship, ħafna ħwa madwar Malta għawdex talbu għalihom u komplu talbu għalihom. Għax it-talb jagħmel differenza u jbiddel kollox. Amen? Grazzi Ġesu. Alla jistenna minna ħnina fil-ktib ta' Mattew ħan jedgħom l-istorja. Tiftakru għal-istorja fej kien hemm raġel u kellu rikkezzi kien sinjur u kellu għaddej. U dal-għaddej kellu dejn miegħu ta' somma kbira. Ta' bejwet u ieħor is-somma nikkalkulaw tal-lum illum bejwej madwar 30 miljun. Jekk inti taħseb li 30 miljun mhux ħafna flus pis kellimni wara l-fellowship. U dan il-sit li mallem sejjaħlu u għallu ħallas dejnek kollu għax jekk le ħanitfalilek il-martek u l-lidek fil-ħabs. U dak għallu mallem, għallu ħan għalija. Għallu u jien nħalsek ftit. Ma għallux ma nħalsek, u laqas għallu mandiġ minn fej. Għallu ħanħalsek jien billi naħdem għalija u nħalsek jien ftit. Għallu ħan għalija, please. Għallu il-Bibja dejlek u li mallem ġit ħnina minnu. ħass għalih. Jekk nitfaw fil-ħabs da, ovvjament il-flus ma jistax iġibu minn imkien. Il-mara tiegħu tispiċċa armla braġel ħajjem ma' jisumejji u wliedu ħajkbru mingħajr il-papa. U ħenna għalih, għallu mur. Għallu dejnek 30 miljun maħfura. Min flok mar jiċċelebra u jirringrazzja x'għamel miegħu dal-imgħallem, mar isib il dak li kellu dejn miegħu ta' madwar 10,000 euro. U da qabdu beda jeżżu u qallu tini dak kollu li kellek tatini. 10,000. U dak liħor qallu nitolbok tini ċans, ħenna li qallu m'għandix minn fejn, qallu ma tibżax inħallsek ftit inħallsek. U dak ma ċettax u tefaw lil-qaddej li kellu jagħti 10,000 lil dak li kellu jagħti lil mallem tiegħu 30 miljun tefaw il-ħabs. U semaw il-qaddejja tal-imgħallem x'għamel il-qaddej li ġie maħfur 30 miljun ma dak li ma ħafillux 10,000. U l-Bibja tgħidlek u l-imgħallem tiegħu inkorla leh. Għallu jaħad għaddej ħażin imħassar. Għallu jiena ħfirt lek dejn li inti qatt ma stajt ħallsu. 10,000 taħdem għalihom ftit ħallathom. Għallu minti jien ħallas lek dejn li inti qatt ma stajt ħallsu jgħidulu di unpayable debt. Għallu int ma konċ kapaċi teħles il-da li ħdej li ħlislek kull ma maftit sens. Għallu jgħaddej ħażin, għaliex bħal ma ħennejt għalik jien ma ħennejtx għal ħadd ieħor. Għallu mela issa insa ħanitfak il-ħabs. U minn hemm il-Bibja tgħidlek ma toħroġ qatt sakemm tħellas l-aħħar penny. U l-Bibja tgħidlek u hemmhekk ġi kontinwament ittorturat. Mela fejn marda? L-infern. Eżiż aħwa, Alla mhux qed jiċċajta meta jgħidlek la jien ħennejt għalik. Irrid li int tħenn ukoll għal ħadd ieħor. La jien urejt miegħek ħnina li ma kienx jistħoqlok, ma tistħix li ma turix ħnina ma xi ħadd li ħdej li ħfirtlek u jiena u ħennejtek għalik ħdej li kellek int mhux xejn. U għalhekk issa mmorru fi ktieb ta' Ġagbu. Praise and worship team, would you please come, please? Morru fi ktieb ta' Ġagbu. Kapitlu
Halleluja. Kapitlu 2. Marru hemmhekk. Jekk dal-miliet hemm messaġġ il-mulet jipprova jgħaddi lill-poplu tiegħu. Eżiż aħwa, Kristjan jista' jintilef fuq wieħed minn dawn il-prinċipji li ma jaħfirx u ma jurix ħnina. Uri ħnina. X'inhi l-oppost tal-ħnina? X'inhi l-oppost tal-ħnina? Vendetta. Il-vendetta. Il-oppost tal-ħnina hija antik dak li ħaqek. Vendetta. Niġġudikak, nikkundannak, int miegħi qatt ma ħateħlisa, qatt ma ħanaħfirlek, ħanibqa' ngħajrek, ħanibqa' ngħidlek, ħanibqa' ndejqek, ħanibqa' nikteb kontra tiegħek, ħanibqa' nagħmel il-videos kontra tiegħek. Dak il-persuna tilef kollox. ħanibqa' naksek, ħanibqa' nippersekwetak. Praise the Lord, I'm a Christian. I know the Bible. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek hemm dawk fost li ndiesu fostkom li fihom fuqhom laqqas jafu li għandhom il-marka tal-ħażin. Immarkati. Immarkati. Halleluja. Ġagbu, kapitlu 2 nisimgħuha. Spiritu Santu kellem il-poplu tiegħek. Hekk għandkom, vers 12, titkellmu hekk għandkom iġġibu ruħkom bħalli kieku wasaltu biex isir ħaq minkom taħt il-liġi ta' ħelsien. Immaġina ġifieri għejx inti konxju li inti ħatmur quddiem il-ħallif ġust. X'ħajajtik il-ħallif? Dak li mħallef ġust. Jekk inti minn dak li wera lejlek int urejtu l-ħaddieħor, int trid tkompli tgawdi l-grazzja tal-Alla fil-ħajja tiegħek u fil-ħajja ta' ġejja. Għax il-ħaq ikun bla ħnina. Għal min daq il-ħnina u ma urix ħnina u l-ħnina tirbaħ fuq il-ħaq. Xi tfisser? Ġifieri jekk inti turi ħnina, inti ma tiġix taħt il-ħaq tal-Alla. Imma jekk inti turi l-ħaq, jekk inti turi l-ħaq u tiġġudika u tikkundanna u tivvendika, kemm ħad tkun kbira l-korla tal-Alla fuqek. Għaliex hija daqshekk serja di? Għax meta jiena nażel li ma nurix ħnina, ftakar imma dak ma ħaqqux għalhekk hija ħnina. Għalhekk huwa ħnina. Lil min jekk inti tagħti xi ħadd lil xi ħaġa lil xi ħadd li ma ħaqqux, mhux ħnina tagħtih, qed tagħtih il-ħlas. Il-ħnina torja lil xi ħadd li ma ħaqqux. Issa forsi qudiem Alla ħaqqu. Sewwax mhux kull min huwa fajnejna ħati bil-forsi huwa ħati quddiem Alla ta'. X'inti għandek ħafna nies jikkundannawhom ħafna affarijiet u li fil-veru sens tal-kelma ma jkunux ħatja imma timbrawhom xorta waħda. Imma għajn nagħmlu mod huwa ħati. Inti x'inhu xogħolok? Li meta tagħmilha tal-imħallef tpoġġi fuq is-sit it-tron ta' mħallef. Mhux għalhekk l-Iskrittura tgħidilna saħwa. Tgħidilna issa narawha ta' ħanmor minn ftit ieħor. Mela hawnhekk ġagbu. Wara minn ftit ħammorru fi ktieb ta' Rumani. Imma hawnhekk ġagbu jgħidilna jekk il-ħaq ikun bla ħnina. Alla ma jurix ħnina miegħek, jekk inti ma turix ħnina ma ħadd ieħor.
Però fil-veru sens tal-kelma hawnhekk tinstema' qisu li inti l-inizjatur li aħna biss dak li qed naġixxu minn dak li ġerġa' ġevejna. Għax inti għaliex jekk inti tieħuha globalment, dak il-għaddej, dak li mallem wera ħnina kbira ma dak li kellu dejn kbir. U għax ma wrix ħnina ma min kellu dejn żejr by comparison, inkolla u tefaw l-infern. U Ġesu taf xejtu hekk il-missier tas-sema jagħmel lilkom. Mhux id-demonju da, il-missier. Kristjani, be about your father's business, not everybody else's business. Moħħok xiri talla minnek, sejjaħlek biex tagħmel u għamilha. Mhux moħħok x'jagħmel ħadd ieħor u x'inhi jagħmel dak u x'inhi jagħmel dik. Jekk ma tkunx persuna markata bil-marka tal-ħażin. Bħalma jgħid Timotju. Alleluja. Kapitlu 3 ta' Ġagbu, morru hemm vers 17. Hemm xi ħadd taref għaqli foskom vers 13, mela ħajuri bl-imġiba tajba tiegħu hemm ilu bi ħlewwa għaqlija. Imma jekk intom għandkom lejra u l-imrar f'qalbkom u ħsiebkom fil-ġlied, qisu li bekk ma tiftaħrux u tikdbu kontra l-verità, dan mhux l-erf li ġej mis-sema, imma l-erf li ta' din id-dinja, ta' din l-art, tal-ġisem. Dan huwa erf li ma erf xejn ma ġej mix-xitan. Għax fejn hemm lejra u l-ġlied hemm issib it-taqbit u kull xorta ta' ħażen. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox huwa erf safi. U mbagħad huwa erf li jfittex is-slim. Tjubija, ħlewwa, huwa kollu ħnina. Kollu ħnina, ġifieri jekk inti qed tagħmel xi ħaġa l-Alla u ma fiex ħnina, Alla mhux fiha. Kollu ħnina. Inti ħares lejn Ġesu. Tgħidli imma kemm irrabja u kemm qalalhom il-Farisej? Tidnejlek għaliex? Għax wirihom ħnina u huma ma wrewx lura ħnina. U ġi għall-poplu tiegħu, u ġi f'daru. Ġi għan-nies tiegħu stess u huma stess irreġettawh. Mela meta jiena ngħid qed nagħmel xi ħaġa l-Alla, jew Alla qabbadni biex nagħmel xi ħaġa, tkun mimlija ħnina u frott tajjeb. Lema jħares lejn ruċieħu bla erq. Fil-ktieb ta' Ġagbu kapitlu 4, ħanorilkom di malajr, vers 11, għax x'inhu l-oppost tal-ħnina? Vendetta. Tikkundanna. Issa jiena għax norik ħnina ma jfisirx ngħidlek li l-ħażin tagħmel huwa tajjeb ta'. Differenza. Imma jien xogħli bħala Kristjan hija li nestendi ħnina. Ma ntikx li ħaqek. Fusta. Naħfillek. Anzi, suppost nagħmellek il-ġid. Toqgħodux tqasqsu fuq xulxin l-aħwa. Min iqasqas fuq ħoħ u jiġġudika lil ħoħ ikun qiegħed iqasqas fuq il-liġi u jiġġudika l-liġi. Imma jekk inti tiġġudika l-liġi, ma tkunx qiegħed tagħmel dak li trid il-liġi, imma int issa sirt li mħallef. U mħallef wieħed biss. Għalhekk Alla jinkorla għax inti issa qed tagħmel lilek innifsek fuq Alla. U ninsultaw lill-Alla għax aħna minflok orejna apprezzament lejn il-ħnina li tant irċivejna li ma kienx ħaqna, aħna dorna u pattajnieh bil-ġudizzju, bil-kundanna, bil-klim ħażin, bil-bitqasqis, bil-vendetta. Jiena aħjar minn Alla. Tifhmuha? Għalhekk Romani kapitlu 14,
vers 4 tajlek, ħana għaraħħomkom daw l-iskritturi. B'somma, kapitlu 14, vers 4, vers 10, vers 13. Ma ħana għarakom waħda bis. Romani, kapitlu 14, vers 4. Int min int biex tamel ħaq mill-ħaddej ta' ħaddieħor. Mbagħad l-iskrittura tgħidlek aħna l-kol kemm aħna jdu nidru quddiem Alla, quddiem it-tron tal-Alla. Kollha kemm aħna rridu niġġudikati. Inti xi trid? Fil-jum il-ġudizzju li Alla juriħnin għalek jew qed dak li ħaqek. Ara Ġesu jagħmilha ċara x'ħansibu quddiem it-tron. Ġesu jagħmilha ċara x'ħassib dak it-tron. Jekk intom ma taħfrux, laqqas Alla l-missier ma jaħfer lilkom id-nubit tagħkom. Taf xi tfisser taħfer int? Jiġifieri jekk xi ħadd għandu d-dejn miegħek, daqshekk ħalliha leave it. Issa fejn jidħlu l-finanzi, mhux qed ngħidlek ma taħfirx finanzi, x'inti bl-Ingliż ngħidlek forgive us our debts, aħfrinna mid-dejn tagħna. Meta anta dak id-dejn mhux qed nitkellmu mill-lant finanzjarju, qed nitkellmu li inti meta aħna minflok qed nuru ħniena nuru ġudizzju, kundanna u tmaqdir u attakki u jien qed ngħid li dak għandu jtini u jiena mhux ħanieqaf sakemm jtini dak li jiena nħoss li għandu jtini. Għax dak ħaqni, dak li jrid itini. Allura għalhekk forgive us our debts as we forgive. Bħal ma aħna naħfru dak li nħoss li ħadd ieħor għandu devot lejja. Dak jrid jgħidli skuża, dak irid jgħidli sorry, dik tittiġi u tilaq iż-żarbun ħanejdlek, mbagħad naħfrilha. Dak kliem Kristjani jgħidha ta. Oqgħod attent, biex iż-żarbun talla ħafna kbar. Imma mhux qatta l-eternità tiegħek tilaq iżraben biss. Għax il-ħnina tirbaħ fuq il-ġudizzju, fuq il-kundanna, fuq il-vendetta. U kbira tkun il-ġudizzju, kbir ikun il-ġudizzju lej dak li ma jurix ħnina. Mela Alla xi jrid minna? Li nimxu u nuru u nestendu ħnina. Tittati lil xi ħadd dak li ma ħaqqux. Ħnina. That's it. That's it. Jekk inti trid tkun ċert mis-salvazzjoni tiegħek. Trid tkun ċert mis-salvazzjoni tiegħek u ħnina. That's it. Ħen. Ħanejt kelma lilkom iż-żewġin. Moħħkom hawn. Ta' spiss jiena nintaqa' quddiem ma' aħwa u nintaqa' nisma' stejjer għax pastor għax dak kien ikissirni bil-sienu. Għax pastor dil ħin kollu teqdert minn u tek minn filgħoża filgħaxija. Għax pastor dak għali bieli, mhux qed ngħidilkom li huwa tajjeb. Għax pastor dak refa' idu fuqi. Għax pastor dik qabdet iskupa bdiet tagħtini biha. Sewwa l-istejjer daw il-sejjer jeżistu. Number one, kull storja tittara fija nifisha, right? Però tidnejdilkom għaliex ma jitfarku żiġijiet? Għax ma jħennux. U jibqgħu jiġmaw. Ħanżomma fil-komma di. U attent xi jżomm fil-komma Alla da. Dawk li intom miż-żewġin fi Kristu. Jaqbillek tibda titlob ħalli jkollok revelazzjoni tal-ħnina tal-Alla da. Li ma tmux tipprova tidħol fi swiġ ieħor u tispiċċa fl-abissi tal-infern. Għax dak li jaqqa' Alla ma jifirdu l-ebda bniedem. Però jifirdu il-korla, ir-rabja, l-orgolju, supervja, in-nuqqas ta' let go, forgive. In-nuqqas ta' mhux ħanuri ħnina. Iwa kemm ħandu minn ħina sa kemm tmut.
faċli. Jekk trid ħajja faċli inżal Kristu issa, insih. Min irid jgħix għal Kristu il-kelma faċli insija. Il-ħajja ta' Kristu tfisser int imsallab. U mhux dak li trid int, imma dak li jrid hu. U jekk int irċivej daqshekk ħnina kbira, Alla jippretendi mela uri l-ħnina. Bħalma jien ma tajtek xi ħaqek mela iqaf. Iqaf sejjer bija. Iqaf. Uri ħnina. Dak mhux Alla. Qed tippretendi minn affarijiet minn żewġek li qed tagħmlu Alla, dak mhux Alla. Qed tippretendi affarijiet minn martek dik mhix Alla. It-tnejn intkom għadkom fit-triq ta' kostruzzjoni u trasformazzjoni. Min flok toqgħod gerger mulej xtajtni mara. X'mara tajtni. Bla itlob għalija. Dar ringrazzja l-Alla x'għandha tajjeb. Infatti li żewġet lilek probabbli għandha ħafna. Mara l-istess. Min flok toqgħod gerger malla u tgerger ma' sħabek u mal-mami u mal-ħutek. Dar ringrazzja l-Alla x'għandu tajjeb żewġek. Uri ħnina. Għax int la tidher qudiem Alla għaddejs. Tridu jgħidlek inti mimlija ħnina. Fil-ktib ta' Mattew kapitlu 5 ħnien dawk li juri ħnina. Għax magħhom Alla juri ħnina. Amen. Għajam baxirusna. You deserve the glory. Come on, let's worship Him. And the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Jekk inti lejla smajt dal-messaġġ, il-mulej meslek qalbek. U lejla tibda paġna ġdida ma' l-mulej. Jekk inti għadek minti salvat, għadek qatt ma doqt il-ħnina tal-Alla f'ħajtek għad, illum huwa l-ħin li inti tiftaħ qalbek għal-ħnina tiegħu. Alla mhux qed iżomm l-ebda kont kontra tiegħek. Għax ħenna lik u ħafillek nobietek. Jekk inti qed taw illum u tgħid li pastorina llum nixtieq nitlob biex insalva, inkun imwieled minn ġdid u biex nobieti jkunu maħfura u nirċievi u nilqa' il-ħnina tal-Alla. Jekk dil-persuna janti għal idejk hawn xi ħadd illejla. Hawn xi ħadd grazzi mulej min iktar tixtieq tirċievi l-ħnina tal-Alla lejla. Tixtieq tirċievi s-salvazzjoni. Tixtieq tkun żgur li ħajtek hija ta' Kristu. Hawn xi ħadd li inti tixtieq illum tibda relazzjoni ħajja mal-mulej. Tkun żgur li int salvat olli jdejk jekk inti llum għall-ewwel darba. Olli jdejk hawn xi ħadd iktar. Jekk dawk kollha li lejtu jdejkom, jew suppost lejtu jdejkom. Intom li tissegwu televiżjoni, YouTube, Facebook. Jekk inti dal-messaġġ meslek qalbek, anke f'daw iż-żminijiet sbieħ tal-milied. Il-mulej ġie fid-dinja biex juri ħnina. U ma jtik dak li ħaqek imma jtik is-salvazzjoni. Illum il-mulej jridek li inti tilqa' il-ħnina, tiftaħ qalbek għalih u tirċievi l-maħfra tiegħu, il-ħnina tiegħu u tkun maħfur, nubitek ikunu maħfura kollha.
تتمن فيه اللي هو لبن الخاي اللي هو لونك سالفاتو اليوم ميت عليك فوق الصليب وفوق الصليب حارس ليك بعيني هنينا يا كنت اليوم تشتاق تبدي حياة جديدة ايدي الطلبة ورايا من قلبك ايدي الطلبة ورايا من قلبك كل خاط يطلب دي الطلبة ورايا من قلبك انت فين انت اللي مصير قديس grazie tal خنينة كبيرة تياك انت يعني في الخنينة مولاي وفي التيوبية تياك الريت نسكوبري اكتر دين المحبة تياك مولاي ودين الخنينة تياك اغفر لي مولاي عشان نقصدك واللي بنعرف كمين عند بالظن الخنينة تياك عشان الدين كبير لي عندي ما نستاش نفرديان خلصو اما هم شخات لخلصوا عليا جيسو كريستو ابنك مسير لخلص الدين تياي تدنبت كل تياي فوق الصليب جيسو هي في خيتي بوجي فوق ترون قلبي ومن له من القديم كنت الفراسيت المولاي والسلفاتور تخيتي اغفر لي مولاي نلقى الخنينة تياك وجراتي اللي خنا لي مولاي يكين عندي للمن نغفر من قلبي نغفر لهم من قلبي نور خنينة عش خنينة كبيرة جت مرية ليلي باركهم مولاي أعطيهم الجراتسيا يدوقوا الخنينة تياك بخال ما أنت تتلجراتسيا لي اللوم ندوق الخنينة تياك جراتسي تلي سالفايتني وفي الخنينة الكبيرة تياك اللوم كتبك لي اسمي في كتبت الخية واللوم مخبى الخنينة تياك اللوم هنا عندي السالفاتسيوني مغفور وعند الحياة تدين تدين هذيك جراتسيا مولاي من قلبي وزعني اللوم من اللوم القدم وزعني ولا تخليني قاعد بيت منك في اسم يسوع كريستوس يا كنت يد الطلبة من قلبك اللوم عمل 3 فريق نمبر 1 اغفل من وجهك اور خنينة ما مين مش حقه هنا برو بدأ نمبر 1 نبدأ اقرا البيبيا نبدأ اقرا التسمين الجديد كلم يسوع نمبر 2 تكلم المولاي في التال برينغراتسيا فاخره ابرتس المولاي يعمل عليك ونمبر 3 الشيرك اي فيلوشيب احنا نصدقك بيش انت تكون معنا هناك كل نهار تاع يربا ونهار تاع في السبت في العشيه وكل نهار تاخد فلاشه في الاوضه البقيه ناو جراولك مليت مملي خنينه تاع المولاي ويلا بدين الفست ودان زمني تاع المليت تسكوبري من قبل الخنينه تيولك جسو يحبك جسو فيرامنت رجع جاي وبخال ما ورا خنينه لك ورنتو كل نلتم وراك هاليلويا God bless you نراوكم السيرفيس ليميس تشاو تشاو هاليلويا تشاو تشاو God bless you